Il-biża' tal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil biex jiddeċiedi dwar Giovanna Debono qed wassal biex il-maġġoranza tal-membri parlamentari tal-Partit Nazzjonalista wkoll jiddefendu lill-eks Ministru Giovanna Debono. Mistoqsi jekk Giovanna Debono għandix tirriżenja, Jason Azzopardi kien ċar fit-tweġiba tiegħu. Deputati oħra għażlu li jew ma jgħidu xejn jew inkella jirreferu għal stqarrija li fiha Giovanna Debono qalet li m'għamlet xejn ħażin. Għandha tirreżenja Giovanna Debono? Kuntent kif mexa magħha Simon? Illi nistennew l-investigazzjoni tisiri u mbagħad nieħduha minn hemmhekk. Kuntent kif mexa magħha? Kuntent kif mexa magħha Simon meta qabbel ma' Michael Falzon? Giovanna Debono ħaġa stqarrija naħseb li għandek, jekk taqra għandek Kuntent kif mexa magħha Simon? Tweġiba differenti ta' id-Deputat Nazzjonalista David Aġus. Peri għandha tirreżenja? Għandha tirreżenja? Joseph Muscat għandu jirreżenja. Imkejjen li għandu news fid-Dar Ċentrali qalu li internament kien hemm u għad hemm pressjoni kbira biex Giovanna Debono tirriżenja, iżda l-kap tal-Oppożizzjoni qal li jrid jistenna. Mossa li ħafna interpretawha bħala biża' minn Simon Busuttil sabiex jieħu passi kontra persuni li kienu fil-kabinett fi żmien li hu kien viċi kap, għalkemm huwa jsostni mod ieħor. Assolutament qed tara nimbeżza.